Ġie firmat il-kuntratt ta' 75 miljun euro għal bini ta' faċilità ġdida ta' WasteServe li għandha lan li żżid l-ammont ta' kemm jiġi proċessat skart organiku tal-pajjiż b'aktar mid-doppju. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-kumpless Eco Hive fil-Matab intqal li b'dan l-impjant aktar skart organiku sa jiddawwar f'enerġija nadifa u f'riżorsa s-settur agrikolu. Il-kap eżekuttiv ta' WasteServe Richard Bilocca qal li bekk l-impjant issa jkompli jsaħħaħ l-ekonomija ċirkolari tal-pajjiż. Spjega li l-faċilità l-ġdida issa tkun tista' tipproċessa madwar 74,000 tunnellata ta' skart organiku fis-sena. Huwa l-ikbar kuntratt fl-istorja tal-kumpanija, huwa kuntratt li qed jimxi mar-ritmu tajjeb tal-poplu Malti. Ġifri l-poplu Malti fl-aħħar snin naqqas l-ammont ta' skort organiku li jmur ġol-borsa s-sewda bin-nofs, ġifri minn 40% l 20% u dan illum qed iwassalna li qed nirċievu madwar 700 tunnellata ta' skart organiku nadif fil-ġimgħa. WasteServe qalet li dan l-impjant issa jipprepara lil pajjiż għall-futur. L-iskart issa jibda jidħol f'dan l-impjant il-ġdid f'sentejn oħra b'mod magħluq jidħol bit-trakkijiet ġewwa l-impjant u jkun qed joħroġ ġo bożors is-siġillati tal-kompost u enerġija rinnovabbli. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli qalet li dan hu investiment f'ambjent aħjar u li jimmassimizza l-effiċjenza permezz ta' teknoloġija moderna. Innotat li dan hu proġett li se jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. L-isforz min-naħa tan-nies u s-settur kummerċjali qiegħed hemmhekk u minn hawnhekk vera nirringrazzjahom għaliex l-isforz min-naħa tagħhom qed isir. Issa aħna rridu nkomplu nikkumplementaw dak l-isforz b'investiment wieħed wara l-ieħor. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi qal li madwar 45 miljun euro minn dan l-investiment huma kofinanzjati minn fondi Ewropej u wera l-fema li dan il-proġett u rappreżentazzjoni ta' kif il-fondi Ewropej jintużaw b'mod effettiv għal bżonnijiet tal-pajjiż.